F'seduta twila u mqanqla mhux ftit il-Maġistrat Rachel Montebello komplet tisma' l-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenech. Fost żviluppi li seħħew dikjarazzjoni xokkanti tad-difiża ta' Jorgen Fenech, dik li l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar possibilment tħallas is-somma ta' 30,000 euro biex ikun jista' jirranġa sabiex Melvin Tewma jingħata l-proklama. Bl-istess Tewma jiġħad din l-akkuża. U b'Cutajar ma jkollux iċ-ċans iwieġeb dwar dan hekk kif minkejja li kien majjed biex jixed intbagħat id-dar wara 7 sigħat jistenna biex jitla fuq il-pedana. Dan għaliex is-smigħ weħel meta recordings li kellhom jinstemaw fil-qorti ma setgħux jinstabu. Recordings ta' Melvin Tewma li d-difiża ta' Fenech talbu li jinstemaw fl-awla baqgħu ma nstabux minkejja li saret tfittxija għalihom li ħadet ftit tal-ħin mhux ħażin. U fl-aħħar meta kien evidenti li l-files kienu mitlufa, il-qorti ordnat li Alvin Cardona li kien responsabbli mill-optimization tal-files ikun sospiż. Intant aktar kmieni tul is-seduta l-investigatur ewlieni fit-taqsima tal-omiċidi Keith Arnaud qal li ma jafx kemm għandu mobiles Keith Schembri. Arnaud li kien involut mill-bidu fl-investigazzjoni fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u li kellu l-inkarigu li investiga li kull min seta' b'xi mod kien involut f'dan id-delitt ma kienx kapaċi jgħid kemm il-mobile kellu fil-possess tiegħu l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat u ħabib intimu ta' Jorgen Fenech. Minn fuq il-pedana tax-xhieda Arnaud qal li t-tim investigattiv qatt ma ħass il-ħtieġa li jaħbu xejn mill-istess Schembri li kien ikun preżenti għal briefings dwar l-investigazzjoni li kienu jsiru fl-uffiċċju tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat. Schembri hu magħruf bħala ħabib intimu ta' Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Mistoqsi kemm il-istqarrija kienet ħadet il-pulizija mingħand Keith Schembri, l-investigatur iwieġeb 3 jew 4. Schembri kien arrestat darbtejn. Arnaud kien mistoqsi wkoll dwar il-laqgħa tal-eks kummissarju Cutajar u Edgar Brincat, magħruf bħala l-Ġojja, u qal li kif kien sar jaf bil-laqgħa kien staqsa lil Cutajar dwarha li min-naħa tiegħu mill-ewwel ikkonferma li kienet saret dik il-laqgħa. Iżda mistoqsi jekk kienx investiga lill-eks kummissarju dwar dan, Arnaud qal li hu qatt ma ta' ordnijiet biex jiġi investigat Cutajar u li l-investigazzjoni fuqu kienu qed jagħmluha xi kollegi. Fatt kurjuż mis-seduta tal-ħamis kienet li f'mossa mhux tas-soltu l-qorti ordnat li uffiċjali joqogħdu qassa max-xhieda li għal ħin twil kienu qed jistennew barra l-awla, jiġifieri l-eks kummissarju Lawrence Cutajar u l-middleman Melvin Tewma, sabiex ikun żgurat li ma jkunux jistgħu jsegwu x'kien qed jingħad fl-awla. It-tim ta' difiża ta' Jorgen Fenech huwa magħmul mill-avukati Charles Merċieqa, Gianluca Caruana Carin u Marion Camilleri, filwaqt li parti ċivili għall-familja ta' Daphne Caruana Galizia qed jidhru l-avukati Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija. Il-kompilazzjoni mistennija tkompli nhar l-erba' fid-9:30.